Jiena jferfirni xaħat li jagħmel ħsejjes. Jagħmellek tensjoni Per interna. eżempju, Afraġġos ferfir qalbi. Jew xaħat jew se. Le, jew kellha ma soqgħod insaffar. Jew inti saffar. Dal-ħafna ħsess fil-vojt jiefu. Dawk iferfruni. Mux il-best headphones. Salar, la Noqgħod kien kollu bil-headphones. Ġieli kellkom xi ħadd li jaqbad Ejja. difer. U jobżoq. Le, igermu, u jżommu ġoħolsi. dik Ma xi dwejja. Ejwa, vera. dak jittikani, anka s-sara. Anka Imma għajdu noqogħdu attenti jekk hux tferfir jew tikazzjoni għax qed ngħidu tferfir. Lila tferfi, lili jittikani. Mela. Tikani u kon. Raġ. Jena tferfi li jaqbadni f'supermarket, meta Skużori. timxi. ħadielek. U jgħoddu ġarrazu. Le, għadu. Bicċa passaċek Le, le, u jitkelmu hekk fil-nofs. Ejja, ħanaddi ħadoqdu jitkelmu hekk. Tidajem. Ma Nidaj. Ma dar fet nisammunta għat t-nidju, U ma tajtu data mux bieħta. Tgħidix qudiem ġej. Tkellem ħażin, Ferfir, Ferfir. għal xiex għandek tiqaf fil-nofs biex titkellem. Ma tferfir jiġi irritazzjoni, għax mux għet nifim eżat di. Jint għabadni tferfir. Għan tferfir tajjeb. Tferfirek. Rabja, għattejt. Le, dik tferfir. Tferfir Għax tqabbadni. fuq tijak meta ċaħat t-baqbaq l-ħorna, ma Jiena- jkollix tferfir, ikoll Minn il-nervi. tferfir Eżatt, dak immoralifikazzjoni. Nervi.